Il-konferma li l-kandidati ta' dak li kien il-Partit Demokratiku se jkunu fuq l-istess lista tal-Partit Nazzjonalista b'mod li ż-żewġ partiti saru ħaġa waħda nislet disgwid fil-Grupp Parlamentari Nazzjonalista u l-kandidati approvati tal-istess partit. Kandidati li qed jgħidu li għat-tieni darba il-kap rema l-baħar ix-xogħol li se tagħmlet il-Kummissjoni għall-għażla tal-kandidati. Irrapportaw dwar dan gazzetti ewlenin tal-ħadd fosthom il-Kulħadd, it-Torċa, it-Times of Malta u anke l-Malta Today. Il-koll kellhom tarif komuni. Bil-Malta Today tgħid li deputati qalu li dan ġen filwaqt li t-Torċa tgħid li ġab putiferju u kaos intern. Aħbar li l-grupp parlamentari u membri tal-Kunsill Eżekuttiv Nazzjonalista saru jafu biha mill-mezzi tax-xandir. Il-Kulħadd irrapportat kif kien hemm numru ta' deputati u kandidati li internament lisnu n-nuqqas taqbil tagħhom ma' din il-mossa, għalkemm l-iktar li jurtom kien il-fatt li din id-deċiżjoni ttieħdet f'paniku minn Simon Busuttil mingħajr lanqas biss ikkonsulta l-grupp parlamentari. Mossa li fi kliem membri tal-grupp parlamentari li lisnu n-nuqqas taqbil tagħhom ma' diversi gazzetti tista' tkun interpretata bħala ammissjoni tal-kap li waħdu ma jistax jirbaħ l-elezzjoni ġenerali. Semmew ukoll kif Busuttil jista' jkun jerġa' jidher bħala opportunist kif seħħ fil-każ ta' Salvu Mallija, fejn inqabżu l-istrutturi kollha li jintużaw għall-approvazzjoni tal-kandidati. Sa issa d-diskors qed isir internament, iżda imkejjen sostnew li dwejja huwa fl-istess livell ta' meta ħafna tkellmu pubblikament kontra il-kandidatura ta' Salvu Mallija. Kandidati urtati nnutaw kif wara li huma għaddew mill-Kummissjoni Kandidati u strutturi oħra tal-Partit Nazzjonalista, il-kandidati tal-Oranġjo se jispiċċaw fil-lista l-blu mingħajr ma joqogħdu għall-ebda skrutinju. Iżda Simon Busuttil mhux għalhekk biss qed ikun kritikat. Spiċċa taħt pressjoni minħabba l-fatt li l-Partit Nazzjonalista lanqas kienu li ħabbar dan il-ftehim b'Marlin Farrugia toħroġ qablu fuq Facebook tgħid x'inhu l-arranġament. Biex jipprova jiġbor ftit ġieħu dwar dan kollu, kelliem għall-Partit Nazzjonalista qal lit-Times of Malta li għadu ma tħabbar xejn, anke jekk kulħadd jaf li tħabbar. Intant Busuttil kompla jidher iktar dajjef meta Farrugia kitbet li fejn ma jafx se jgħalmuh. Fl-aħħar sigħat sar magħruf ukoll li arranġament simili il-Partit Nazzjonalista rrid jagħmlu wkoll mal-Alternattiva Demokratika. Iżda l-uffiċjali tal-Alternattiva Demokratika żvelaw li ma aċċettawx għax l-arranġament li jrid il-Partit Nazzjonalista jispiċċa jibla lill-Alternattiva Demokratika.